Għaliex u ta' vantaġġ illi tagħmel l-aperturi tiegħek tal-PVC, x'vantaġġ imur? Waħda mill-vantaġġi li għandu il-PVC li huwa PVC huwa plastik. Allora plastik mhux konduttur ta' sħana jew jittrażmetti it-temperatura ta' naħa in-naħa l-oħra. Tajjeb, allura huwa għandu dak il-vantaġġ mill-bidu. Barra hekk waħda mill-affarijiet li jiena vera tagħġobni fih hija li pereżempju kantuniera tista' tiġi weldjata. Meta tiġi weldjata tant tkun b'saħħitha dik il-weld li jinqasam il-frame imma ma tinqasamx il-kantuniera. Femieni tal-weld. Allura, mela, inti pereżempju kull kantuniera daw ikunu qed jikklippjaw il-biċċiet flimkien tajjeb daw twieqi. Issa pereżempju il-kantuniera ta' tieqa meta jiena laq flimkien, il-biċċa tal-kantuniera tara tkun qisha tkun hemm il-marka, imma tkun iweldjata, tkun imwaħla flimkien. Parti u issa qed tiweldja biċċa ħadida ma' li dora. Materjali oħra jkunu ġesti sono mpoġġin. Materjali oħra jkunu mpoġġin, jew inkella jekk ma jkollhomx fittings apposta. Ma jgħaddi kemm jgħaddi l-arja, kemm jgħaddi l-ħoss, meta tkun weldjata inqas. Possibli li għaddi lek ħoss, daw għaffariet nitkellmu meta speċjalment kont toqgħod fuq triq x'għandek tagħmel il-ħxunijiet tal-ħġieġ, daw l-affarijiet ma titkellmu aktar forsi darba oħra. Mark, ġieli nisma' niżgħidu, il-PVC mbaram vera u għaliex? Il-PVC, il-PVC li t-tieqa li għan waħħal id-darjien mhux bil-forsi hija tieqa tajba li ħad teħel fl-Italja. Min l-Italja, speċjalment minn nofs l-Italja l fuq, ma naħseb l-Italja kollha konsidrata hekk, hija konsidrata bħala iktar pajjiżi li għandhom kesħa. Tajjeb, mentri aħna huma konsidrati iktar tropikali bħal Thailand, jew anke bħal Afrika, ma l-Afrika mhux tropikali, imma fej għandek ċertu ammont ta' sħana fejn qegħdin iktar viċin l-Equator, insomma it-temp huwa differenti. Issa dawn ikollhom ġiex tipi ta' kif isir. Wieħed ta' isu iktar il-mold kif issir, waħda hija ngħidulhom għadux it-terminoloġija qasina ninsiha, ma waħda hija cold build u l-oħra hija hot build. Jiġifieri il-mod kif isiru għal pajjiżi bħal tagħna u jkun differenti minn dak li sar il-pajjiż mill-Ġermanja. Jiġifieri jekk tiġi tieqa mill-Ġermanja u mort minn ħadd waħla darax ta' mill-Ġermanja x'għandna ngħidu il-kwalità tal-Ġermanja, mhux tajba għalina. Dik it-tip ta' tiegħha, għandna bżonn materjal magħmula apposta bil-hot mixture. Jew hot jew cold mixer li jirraġunaw għal tagħna.